Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Għanna messaġġ tal-Quddiesija tiegħu il-Papa Franġisku nixtieqkom noqogħdu bil-qiegħda biex nisimgħuh. To His Excellency George Vella, President of Malta, Valletta, I am pleased to convey my best wishes to Your Excellency as you commence your term of office as President of Malta. And I pray that Almighty God may bless you with the gifts of wisdom, understanding, and fortitude in your service. I cordially invoke upon you, your family, and all in the nation in abundance of the Lord's blessing. Signed by Pope Francis on this special occasion. Ħutjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tqassam kollox biħsieb tal-għaġeb, nitolbu li tiba tiegħek għal Art Twelidna biex ikollna mexxejja bil-għaqal u ċittadini ta' ħajja ta' ġieħ li wettqu kollox fl-għaqda tal-qlub u bil-ġustizzja. Ħangawdu dejjem ir-risq it-tajjeb bis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
L-ewwel qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Salamun kien ħobb lil Mulej u kien jimxi skont il-preċetti ta' David missieru. Imma huwa wkoll kien joffri sagrifiċċju u l-inċens fis-santwarji. U mar is-sultan f'Ġibjon joffri sagrifiċċji hemm għax fost is-santwarji dak kien l-aqwa wieħed. Salamun offra 1000 offerta tal-ħruq fuq dak l-artal. F'Ġion, il-Mulej der l-Salamun fil-ħolm bil-lejl. Itlobni x'natik qallu Alla, u iġbu Salamun, inti rejt tieba kbira mal-qaddej tiegħek David missieri. Tal-li hu mexa quddiemek bil-fedeltà u bil-qdusija u bl-onestà miegħek. Għadek sal-lum turih din it-tieba kbira tiegħek. Int li ħallejt lil wieħed minn uliedu jieħu postu llum fuq it-tron tiegħu. B'hekk issa, Mulej Alla tiegħi, lili għaddej tiegħek, għadek kemm qedni sultan flok David missieri. Iżda jiena għadni daqsxejn ta' żagħżugħ, bla ma naf mnejn għandi ngħaddi. Għati għalhekk lil qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem, biex jista' jmexxi l-poplu tiegħek u jara fit-tajjeb mill-ħażin, għax inkella min jasal biex imexxih dan il-poplu tiegħek ta' kotrajk kbira. Il-Mulej oġbu li Salamun talab din il-ħaġa. Għalhekk qallu Alla, la darba tlab din il-ħaġa u ma tlabtnix omor twil, jew għana jew il-ħajja tal-edewwa tiegħek, iva tal-li tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi hawn, jien se nagħmel kif qed inti. Qed nagħtik moħħaref u għaqli, hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk ma jkun hawn. Mqar dak li ma tlabtnix se nagħtihulek, sew ġid sew glorja, hekk li ma jkun hawn qatt sultan ieħor bħalek. U jekk timxi fi triqati billi toqgħod tal-liġijiet u l-kmandamenti tiegħi kif mexa David missierek, nagħtik ukoll ħajja twila. Il-kelma tal-Mulej. San risponsorjali kemm ħaġa sabiħa u ħelwa li l-aħwa jagħmlu flimkien. Ħaġa sabiħa u ħelwa li l-aħwa jagħmlu flimkien. Bħal żejt mill-aħjar imsawwa fuq ir-ras li jinżel mal-leħja tiegħu, li jinżel mal-leħja ta' Aaron sa fuq lon ta' ħwejġu flimkien, kemm ħaġa sabiħa u ħelwa li l-aħwa jagħmlu flimkien. U bħan-nida ta' Hermon li tinżel fuq l-oljiet ta' Sirjon. Għax hemm il-mulejja til-barka, hemm jagħt il-ħajja għal dejjem flimkien, kemm ħaġa sabiħa u ħelwa li l-aħwa jagħmlu flimkien. Qarri mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, nitolbok l-ewwel net li jsiru suppliki, orazzjonijiet, talb u ratti l-ħajr għal bnedmin kollha, għas-slaten għal daw kollha li għandhom xi awtorità biex inkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-sliem, fit-tieba u kif jixraq. Dan hu tajjeb u joġob lil Alla s-Salvatur tagħna li jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Il-kelma tal-Mulej. Flimkien. Gloria u tifħir, gloria u tifħir, gloria u tifħir lilek. Min irid ikun kbir fostkom għandu jkun qaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-ilsier tagħkom. Flimkien mal-kor. Gloria u tifħir, gloria u tifħir, gloria u tifħir lilek Kristu.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien imbagħad resqet lejn Ġesu u liet Zebedew flimkien ma' wlieda. U nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsiha? U hi qaltlu, ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġeb, ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbuh il-kalċi li se jkolli nixrob jien? Għandna qalulu. Il-kalċi tiegħi għalilhom tixorbuh iva, imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xelluk tiegħi din mhix ħaġa li nagħtiha jien, imma hi għal dawk li għalihom hija mħejjija minn missieri. L-10 l-oħra, meta semgħu dan, inkurlaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: tafu intom fost il-pagani il-kapijiet qegħdin biex jikkmandawhom u l-kbarat biex iħaddmu is-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min jrid ikun il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem. Ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Eccellenza President Marie-Louise Colero Preca u Sur Preca, Eccellenza President elett it-Tabib George Vella u Sinjura Vella, Onorevoli Prim Ministru Sinjura Muscat, Onorevoli President tal-Kamra ta' Deputati, Onorevoli Ministri, Membri tal-Kabinet, Onorevoli Membri Parlamentari inkluż il-Kap tal-Oppożizzjoni, Onorevoli Prim Imħallef u membri tal-Ġudikatura u tal-Maġistratura, personalitajiet distinti b'mod speċjali l-Korp diplomatiku, ħuti fl-Episkopat, reverendissimi membri tal-Kapitlu Metropolitan. U għaxiraq li nilqgħu fostna lil ħutna rappreżentanti ta' knejjes u komunitajiet insara li jgħixu fil-Gżejjer Maltin. To you, our most dear ecumenical delegates, peace be with you. Huwa ta' pjaċir kbir għalija nilqgħu fostna bħala mistednin distinti li rappreżentanti tal-komunità Iżlamika, salam. Lil dawk li qed jirrappreżentaw lil komunitajiet Ludija, l-komunità Ludija, shalom. Lil rappreżentanti tal-komunitajiet Buddisti u Hindu, namaste. U lil rappreżentanti ta' reliġjonijiet oħrajn, peace. Nixtieq nirringrazzja l-ewwel nett fisem il-poplu Malti Wawċi kollu l-eċċellenza tagħha Marie-Louise Colero Preca għall-ħidma u s-servizz tagħha matul dawn l-aħħar 5 snin bħala President tar-Repubblika. Eċċellenza, il-mulej ikun il-ħlas tiegħek. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Slaten laqqana mas-Sultan Salamun bin David. L-isem Salamun ifisser bin Isliem, waqt li jisem missieru David ifisser il-maħbub.
It-twelid ta' Salamun kien sinjal ta' rikonċiljazzjoni ma' Alla għal ġenituri tiegħu. Fi żmienu Iżrael kien fi sliem u gawda minn prosperità u mill-istabilità. Alla rrid jiżen qalb is-Sultan Salamun u poġġa qudiemu għażla. Allu li jitolbu dak li jixtieq. Salamun talab il-erf u l-għaqal. Ir-risposta tal-mulej tkun ta' talima għal kull wieħed u waħda minna. La darba tlabt din il-ħaġa u ma tlabtnix omor twil jew għana jew il-ħajja tal-edewa tiegħek, iva tal-li tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi hawn, jien se nagħmel kif qed int. Qed nagħtik moħħ għaref u għaqli. Hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk ma jkun hawn. Qar dak li ma tlabnix se nagħtihulek, sew ġid, sew glorja. Hekk li ma jkun hawn qatt sultan ieħor bħalek. U jekk timxi fit-triqati billi toqgħod għal-liġijiet u l-kmandamenti tiegħi kif mexa David missierek, nagħtik ukoll ħajja twila. Meta nfittxu l-erf biex narfu s-sewwa u nwettquh, inkunu qegħdin ninvestu fl-aqwa ġid. Il-prosperità ekonomika ta' pajjiż titqiegħed fuq sisien sodi daqskemm min imexxiha ifittex l-ewwel li ħaddan l-atteġġjamenti marbuta mal-erf u s-sewwa. Hekk ukoll ir-reputazzjoni tal-pajjiż tissaħħaħ u tikber daqskemm l-ewwel valuri li nħadnu ikunu dawk tal-integrità, tal-ġustizzja u tas-solidarjetà. Jekk l-ewwel uriku ħaġa li nfittxu jkun il-qlieħ jew il-profitti, minn demokrazija insiru kerdokrazija, soċjetà immexxija mill-ġirja għal profitt. U malajr niżżersqu lejn il-kleptokrazija, soċjetà fejn il-poter huwa ta' min jaħtaf l-iżjed. Kif spjega tant tajjeb il-Papa Franġisku fil-messaġġ għal jum il-paċi tal-2019 ta' din is-sena, it-tfittxija għal poter ikun x'ikun il-prezz twassal għall-abbużi u l-inġustizzji. Il-politika hi mezz fondamentali biex jissawru s-sens ta' ċittadinanza u l-ħidmiet tal-bniedem. Imma meta min-naħa ta' dawk li ħadmuha ma tingħatx bħala servizz b'risq il-bnedmin kollha, tista' ssir għodda ta' oppressjoni, ta' emarġinazzjoni u saħansitra ta' erda. Kif smajna mill-Evanġelu tal-lum skont San Mattew, min irid ikun kbir fostkom jgħid il-mulej, għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom, għandu jkun l-sir tagħkom. Il-Papa Franġisku ikompli. Kif kien saħaq il-Papa San Pawlu VI li nieħdu bis-serjetà l-politika fid-diversi livelli tagħha, lokali, reġjonali, nazzjonali u dinjija, ifisser naffermaw id-dmir tal-bniedem, ta' kull bniedem, li jaraf ir-realtà konkreta u l-valur tal-libertà tal-għażla li tiġi offruta lilu biex ifittex iwettaq flimkien il-ġid tal-belt, tan-nazzjon, tal-umanità. Fil-fatt il-funzjoni u r-responsabilità politika jikkostitwixxu sfida permanenti għal dawk kollha li jirċievu l-mandat li jaqdu lil pajjiżhom biex jipproteġu lil dawk li jgħixu fih u biex jaħdmu ħalli joħolqu l-kondizzjonijiet għal ġejjieni
den u ġust. Jekk titwettaq fir-rispett fondamentali tal-ħajja, tal-libertà u tad-dinjità tal-persuni, il-politika tista' ssir tassew għamla eminenti ta' karità. Dan ir-rigward jgħid il-Papa jixraqgħu li nfakru l-beatitudinijiet tal-politiku li propona l-Kardinal Vjetnamis François Xavier Nguyen Van Thuan li miet fl-2002 u li kien xut fidil tal-Evanġelju. Dawn huma beatitudnijiet li għamel dan il-Kardinal ta' fama ta' Qudusija li għamel anke parti mill-ministeru tiegħu bħala jisqof fil-ħabs. Ħin il-politiku li għandu għarfien oli u profond tar-rwol tiegħu. Ħin il-politiku li l-persuna tiegħu imera ta' kredibilità. Ħin il-politiku li ħabbrek bris il-ġid komuni u mhux għall-interessi personali tiegħu. Ħin il-politiku li b'fedeltà sħiħa jibqa' koerenti. Ħin il-politiku li jfittex iwettaq l-għaqda. Ħin il-politiku li huwa impenjat fit-twettieq ta' bidla radikali. Ħin il-politiku li jaf jisma. Ħin il-politiku li ma jibżax. Kull tiġdid tal-funzjonijiet elettivi jgħid il-Papa Franġisku, kull skadenza elettorali, kull tappa tal-ħajja pubblika huma okkażjoni biex nerġgħu lura għall-għajn u għall punti ta' riferiment li nebħu il-ġustizzja u d-dritt. Aħna żguri jgħid il-Papa Franġisku li l-politika tajba qiegħda għas-servizz tal-paċi. Hi tirrispetta u tippromovi d-drittijiet umani fondamentali li huma wkoll dmirijiet reċiproċi biex bejn il-ġenerazzjoni tal-lum u dawk tal-futur tintiseċ rabta ta' fiduċja u ta' rikonoxxenza. Il-figura tal-President tar-Repubblika hija mogħtija lilna waħna bi pjaċir nilqgħuha bħala sinjal tal-għaqda ta' bejnietna u tas-sejħa tagħna li nkunu demokrazija ibbażata fuq l-għażla kontinwa tas-sewwa u l-għaġġu l-ġuħ għall-ġustizzja. Ir-rwol fondamentali tal-President tar-Repubblika huwa li bil-kliem, bil-ġesti u bl-eżempju ifakkarna li l-politika hija fuq kollox servizz, għadi, mingħajr ma wieħed iħares lejn uċuħ, iżda b'sens kbir tad-dover, b'sens qawwi tal-istat u b'qalb kbira mimlija modrija. Il-President tar-Repubblika għandu l-privileġġ li jkun il-kap tal-istat tagħna. Fih infittxu d-difensur tal-patrimonju kulturali, storiku, artistiku u arkitettoniku u naturali ta' Malta tagħna. Fil-President aħna naraw il-persuna li tinkoraġġina nħarsu, napprezzaw u nipromovu dak kollu li hu tajjeb u sabiħ fostna, dak kollu li hemm bżonn jibqa' jitgawda mill-ġenerazzjonijiet futuri. Eċċellenza, Aziz President elett Vella, nawgurawlek mill-qalb fil-bidu tal-ħidma u tas-servizz tiegħek bħala President tar-Repubblika ta' Malta.
joined together as a community of love. Let us ask for God's help to strive together for the welfare of our country and our people. Κύριε ο Θεός ημών, σου δεόμεθα, είναι εν τη γαλήνη των μελών των διαφορετικών θρησκειών και ομολογιών της Μελίτης, ήρεμον και ησύχιον βιονδιάγομαι εν πάση ευσεβία και σεμνότητη. Ένδυσον αυτούς, δύναμιν εξύψους, χάρη σε αυτής μακρότητα ημερών, ανάτιλον εν τες ημέρες αυτών δικαιοσύνην και πλήθος ειρήνης. Περίφραξον αυτούς την πανοπλία του Αγίου Σου Πνεύματος, χάρη σε αυτής προσλαμβάνεστε αλλήλους εν αγάπη, ένσπυρον εν την καρδία αυτών ανδρών και γυναικών την ανήλη συμπάθειαν. Αμήν. Dominum deprecemur, flimkien, Отче, молим Тебя, дай нам разум слышать и всех наших братьев и сестер во Христе на Мальте и Гоза, и дай нам силы поработать и вместе с ними, дабы все мы были по Слову Божьему, солью земли и светом мира в стране сей. Dominum deprecemur, Father, we pray for Dr. George Vella, that he may exercise his new role and mission with wisdom, integrity, and magnanimity. Dominum deprecemur, Father, we pray for President Marie-Louise Claro Precker, that you may bless all her efforts to sow unity in the Maltese nation and to bring to the limelight the suffering of the neglected and the deprived. Dominum deprecemur, Ifjot ben Shais وبن نوت وبن سوتير إيسوس بإخريستوس. تاني شليل إذا فاك مالطا. هنا أنت تتاجرو إنجي أو أنيفين بيئة أنخ. أو إرهوب خناي خورا نو بيتا إسشي. خن بقولي نمخن بابنفما أنت متقواي آمين. Dominum deprecemur, te rogamus audimus. Missier, nitolbuk għal-ħaddiema barranin li ġew Malta minn pajjiżi oħra u l-ħaddiema kollha kullimkien biex id-drittijiet tagħhom ikunu rispettati u biex jagħtu kontribut pożittiv lill-artijiet fejn jinsabu. Dominum deprecemur, te rogamus audimus. Father, we pray for peace in the world, that nations and peoples may live in harmony and mutual interdependence. Dominum deprecemur, te rogamus audimus.
Tată, ne rugăm pentru cei care sunt în suferință din cauza bolilor, a malnutrițiunii și a dezastrelor naturale și că am asistat și am ameliorat suferința lor. Amin. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Father, we ask you that we may always cherish human dignity and that we may never cease in upholding and respecting the rights of all those whom we meet. Domine de precemur, te rogamus audi nos. Oče, mi se posebno molimo za one koji su odbačeni u našem društvu, da bi mogli da nađu svoje pravo mesto i doprinesu njemu pozitivno. Amin. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Vater, höre auf die Bitten und die Schreie derjenigen, die sich am Rand unserer Gesellschaft befinden, damit sie auf freundliche und großzügige Menschen treffen, die ihnen Hilfe, Liebe und Unterstützung anbieten. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Чуй нашата молитва за справедливи икономически отношения в нашето общество, че заможните хора могат да подкрепят онези, които имат нужда от храна, дрехи и подслон. Амин. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. ബാറക്കുമോർ, പിതാവെ, സകല രാജ്യങ്ങളിലും മാതൃയോഗ്യമായ നേതൃത്വത്തിൻ്റെ ഏറ്റവും വലിയ സാധ്യതയോടെ പ്രചോദനം നൽകുന്നവരും ആശയക്കുഴപ്പം ദൂരീകരിക്കുന്നവരും മിഥ്യാധാരണകളെ വെളിപ്പെടുത്തുന്നവരും വഞ്ചനയില്ലാതാക്കുന്നവരുമായ നേതാക്കന്മാരെ ഉയർത്തണമേ. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. O Theos, o Patirimon, Deo methashu, harishenimin todoron tis gnoseos, tis geston lucis tas diamahas, tu eleus tu catherundos tomisos, que tis sinchoriseos, tis nikosis kate ekdikisin, enishison panda sus anthropus, in ajosin enton homo tis agapisu. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Missier, nitolbuk tipproteġi lill-uffiċjali kollha li għandhom id-dover li jgħinuna nħarsu il-liġijiet tal-pajjiż. U nitolbu wkoll għall-membri kollha tal-Armata. Nitolbuk biex l-imħalfin ta' pajjiżna ikollhom id-den u l-erf li ġejjin minnek. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Missier, nitolbuk biex iċ-ċittadini kollha ta' pajjiżna jaqdu d-mirijiet tagħhom bl-onestà għal ġid ta' kulħadd. Libbes il-kull wieħed u waħda minna bis-sewwa biex inwarbu malajr kull ambizzjoni egoista. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Lord, hear our prayer, and in your mercy give us what we cannot obtain,
through our feeble efforts, through Christ our Lord. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li jinbattulna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġni. U għatem mirida tiegħek
u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex joħonna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' dimmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Remember, O Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope,
Charles, our bishop, Bishop Joseph, who assists him, and all the clergy. افتكروا كل فوتنا اللي رقدوا بالتامة الأومين افتكر في الميتين كلها تحلهم قدامك في الدول تالسبح تياك إن لينا الكل نطلبوك آتي لنا وكل الورث تالحياة ديم يمكن ما الفرجم أتسا أمالا ماريا مالا رسا حسن جوزيب مالا بوستلي والقدسين كلها ليعيشوا في الببرية تياك سامي البدو الدنيا عمل معهم ينفحروك ونسبحوك جيسو كريستو ابنك بكريستو مع كريستو في كريستو يناتا ليلك alla missija li tista' kollox flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħannix fit tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit tiebu ħnina tijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Miserere
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejra.
nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddis, fit-tiba tiegħek katina dejjem lajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.